Ma, tista' tagħtini 6 euro għall-outing? Qalbi taf li ma nistax bħalissa taj. Ninqdew bli hemm. Play smart. Play responsibly. Call 1777. Nilqakom lura magħna, grazzi tal-li qegħdin nissegwu niskata wasal il-ħin biex nilqgħu fuq istufan mistieden ieħor. Illum sar regolari magħna biex ngħidu hekk. Narawh kull 15 u allura bi pjaċir nilqa' magħna lil Kane Said illi qiegħed hawnhekk sabiex flimkien inkunu nistgħu naturalment nitkellmu ftit dwar ir-realtà tal-ħajja li sfortunatament hija xi ħaġa illi meta persuna taqa' fix-xibka tal-logħob dbati ħafna. Però grazzi għal Kane u għal professjonisti illi hemm jaħdmu fil-Fondazzjoni Logħob Responsabbli jkunu qegħdin hawnhekk sabiex ikunu jistgħu naturalment jagħtu s-support kollu anke lil dawn il-persuni. Kif jiġri dejjem Kane meta tkun qiegħed magħna waqt il-tarif pubbliċitarju jkun hemm filmat li dawn il-filmati jġibuna daqsxejn konxi anki ta' sitwazzjonijiet differenti illi persuna tista' tgħaddi minnhom. Nsallimlek Angela, nsellem lit-tim kollu warajk u nsellem mod speċjali lil daw kollha li minkejja d-diffikultajiet li jġibu magħhom il-vizzji jibqgħu għaddejjin u jirrealizzaw number 1 li għandhom problema u number 2 li għandhom bżonn l-għajnuna. U hawnhekk buċċi minn quddiem ngħid li l-għajnuna qiegħda hemm u nħeġġixkom tfittxuha. Iva, dawn huma filmati promozzjonali, Angela, din id-darba ħankun qegħdin niddiskutu r-riperkussjonijiet tal-vizzju tal-logħob tal-azzard fost il-familji. Dan huwa bħal serb jidħol fin fit-tuffieħa tal-familja u sfortunatament mhix normalità, ma rridx nallarma lin-nies hemm barra, imma hemm każi fejn il-familja titħassar minn ġewwa. Il-Fondazzjoni Logħob Responsabbli mhux talli titħassar minn ġewwa, imma talli persuna sfortunatament tasal illi tirriskja flusha, tirriskja kollox saħansitra tinsal lil maħbubin tagħha lil ulieda. Ekku, kont qed ngħid il-Fondazzjoni Logħob Responsabbli hija tiffoka fuq din ir-realtà, tifhem il-pjaga ta' din ir-realtà soċjali fejn ħalli ngħidu sfortunatament għax hekk hu il-vizzju, il-logħob tal-azzard per se, dak li bl-Ingliż ngħidulu gambling, jista' iwassal għal vizzju u il-vizzju iwasslu għal diversi reperkussjonijiet. Fosthom reperkussjonijiet soċjali fejn l-om, il-missier ma jkollux komunikazzjoni interna fil-familja. Jiġifieri lanqas jitkellem ma' uliedu, lanqas jitkellem mal-maħbuba. L-om ma titkellimx mal-maħbub tagħha. Jiġifieri il-komunikazzjoni tispiċċa għaliex il-persuna jidħol fih innifsu normalment ma jaċċettax mill-problema li jkun għaddej minnha u aktar iva mill-li isib problema biex jitkellem. Jiġifieri inti qed tgħid li dawn huma l-ewwel sinjali li forsi jibdew jidhru anki mill-om, mill-missier meta jibdew jew inkella meta l-vizzju jibda diħel il-ġewwa? Ara, normalment il-każijiet fuq il-linja ta' għajnuna nazzjonali tagħna 1777 juruna li diffiċli anke mill-qraba stess, diffiċli li tinduna li l-maħbub tiegħek għaddej minn din il-problema. Għaliex, nerġa' nirrepeti, iżomm għalih innifsu u għalih per se ma jkun qed jagħmel xejn ħażin,
imma imbagħad jibdew ikun hemm dawk ir-reperkussjonijiet finanzjarji li l-vizzju tal-logħob iġib miegħu pereżempju problemi mal-banek. Imma allura l-parti l-oħra ma tindunax? Minn istituzzjonijiet finanzjarji li hemm abbuż ta' finanzjament fil-familja. Loans ma jintlaħqux, pagamenti ma jintlaħqux, ċekkijiet jibbawnsjaw. Jiġifieri dawn huma kollha reperkussjonijiet li permezz tagħhom il-persuni qrib tal-ivvizzjat jibda jgħid isma' x'inhu jiġri hawnhekk. U jibda jistaqsi u minn mistoqsija l-oħra il-persuna normalment iħoss id-dieqa, iħossu mniggess u jispiċċa biex jitkellem. Mhux neċessarju li persuna li jitkellem dwar il-vizzju tiegħu ikun irid ifittex l-għajnuna. Jiġifieri jiena dejjem nirrepeti dawn huma żewġ passi kruċjali li persuna tirrealizza li għandha problema u l-persuna taċċetta li għandha bżonn l-għajnuna. Semmejna reperkussjonijiet soċjali jekk immorru fl-estrem ikun hemm abbuż fiżiku. Jiġifieri l-persuna tant ma jaċċettax u l-maħbuba tiġbidlu l-attenzjoni darba darbtejn tlieta li il-persuna tista' ssir vjolenti wkoll. Naqgħu għal problemi ta' vjolenza domestika. Semmejna il-problemi mal-banek. Il-persuna tispiċċa tikdeb lil ulieda, titlob flus lil ulieda biex tmantni l-vizzju tal-logħob. Nisimgħu b'każijiet oħrajn semmejniha 15 ilu fejn persuna tirċievi s-salarju tagħha fix-xahar u tispiċċa tonfoq kollox fuq il-vizzju tagħha, fuq il-logħob, fuq il-prattika. U lanqas biss jixtru l-affarijiet essenzjali għall-uliedhom. U dawn huma realtajiet li qed issemmi inti kejn li tiltaqgħu magħhom intom anki bħala fondazzjoni. Ekku, aħna nerġa' nirrepeti permezz tal-linja ta' għajnuna nazzjonali tagħna 1777 nisimgħu ħafna każijiet bħal dawn saħansitra persuni jiġu jitolbu l-għajnuna f'forma ta' esklużjoni. Aħna nipproċessaw dawk li nsejħulhom self-bearing forms fejn persuna tiġi l-uffiċini tagħna, ovvjament bħalissa peress li għaddejjin mis-sitwazzjoni tal-COVID naċċenna biex persuna timxi mad-direttivi tas-saħħa tilbes il-maskla tagħmel is-sanitizers jiġu għandna u nimlew formola fejn il-persuna teskludi lilha nnifisha għal perjodu ta' żmien minn postijiet tal-logħob liċenzjati mal-Awtorità Maltija tal-Logħob. Illum nemmen li huma magħluqin postijiet bħal dawn ma jfissirx li ma jsirx logħob illa għaliex sfortunatament il-logħob jista' jsir anke mill-kumdità tad-dar tal-persuna. Ekku. Inti għandek esklużjoni minn daw il-postijiet tad-divertiment li iva minħabba l-COVID bħalissa jinsabu magħluqin. Imbagħad għandek esklużjoni online fejn s'issa nistgħu ngħidu li persuna tista' teskludi lilha nnifisha individwalment għal kull kumpanija tal-logħob online. Jiġifieri l-ħsieb huwa li flimkien mal-Awtorità Maltija tal-Logħob ninaqdu u noħorġu b'sistema ta' esklużjoni li tkopri kemm daw il-land-based gaming parlors u tkopri wkoll ir-remote gaming. Xi ħaġa li naħdmu l-quddiem fuqha. Kemm importanti anki l-kunċett ta' logħob responsabbli? Il-kunċett ta' logħob responsabbli huwa importanti ħafna. Aħna m'iniex hawnhekk niddiskutu li din hija problema reali vera, imma m'għandniex nallarmaw lill-pubbliku hemm barra. In-norma hi li persuna timxi tilab taħt responsabilità fis-sens li tilab taħt kontroll ta' ħin u tilab taħt kontroll ta' flus. Jekk il-persuna timxi ma' dawk il-limiti, ma' dawk il-linji tal-kontroll, persuna tista' tilab f'ambjent rekreazzjonali u ta' divertiment u dik dejjem ngħid jiena ma fiha xejn ħażin. Normalment il-problemi jibdew jinqalgħu
fejn il-vizzju jista' jkun xikun ta' imma hawnhekk qegħdin nitkellmu l-vizzju tal-logħob. Jibda jieħu l-preċedenza fuq affarijiet ħafna aktar importanti u ħafna aktar serji. Fosthom il-familja. Importanti li minn hawnhekk ngħaddi messaġġ li meta inħossu li l-logħob m'għadux rikreazzjoni u m'għadux divertiment, inqumu minn fuq dik il-mejda tal-logħob u ngħidu daqshekk. Ejja naħsbu fuq liedna, ejja naħsbu fuq dawk l-aktar viċin tagħna. Irid ikollok karattru sotu tittaċċetta li għandek anki problema. Iva. Biex persuna li jaċċett li għandu problema tinvolvi ċertu saħħa interjuri. U aħna nemnu f'dik is-saħħa u nemnu li persuna through the helping hand of the foundation issib lajnuna u iva ikun hemm ħafna każijiet fejn il-persuni jelbu il-vizzju. Il-fondazzjoni barra il-linja ta' għajnuna nazzjonali 1777 u barra il-formuli ta' esklużjoni tħaddem ukoll il-chatline anonimu tagħha through il-website tagħna www.rgf.org.mt fejn inħeġġu lil dawk il-persuni li forsi iħossuhom skomdi semmaw leħenhom biex jużaw din il-faċilità teknoloġika fejn ukoll ikollna ħafna każijiet fejn nipprovdu l-għajnuna tagħna wkoll. Daw qed jidhru anki fuq l-iskrin ta' televiżjoni hemmhekk għandek is-sit elettroniku fejn wieħed naturalment bil-responsabilità kollha, bl-anonimità kollha, wieħed jista' jidħol u jitkellem ma' professjonisti. Importanti, jekk taħsbu li intom jew inkella xi ħadd li huwa maħbub tagħkom ikollu din it-tip ta' problema, kemm hu sabiħ li ssib spalla illi naturalment tkun tista' tistrieħ fuqha. U hawnhekk għandna nies professjonisti f'dan il-qasam biex ikunu jistgħu jgħinu anke lil dawn il-persuni. Ekku. Ejja ħalli ninformaw lill-pubbliku dan mhuwiex suġġett tabu li ħadd ma jqmadu jitkellem fuqu. Ejja nitkellmu fis-soċjetà, ejja nitkellmu fil-familji tagħna, ejja noħolqu kuxjenza il-servizzi ta' għajnuna qegħdin hemm u l-professjonisti huma lesti dejjem 24 sena kuljum min-naħa tal-fondazzjoni li jassistu u jappoġġjaw kif nistgħu. Meta qed insemmu l-assistenza u l-appoġġ li jingħataw dawn il-persuni, wara li ssir telefonata għal talba ta' għajnuna, kif jaħdem il-programm? Iva, li jiġri huwa li aħna nisimgħu il-karba soċjali ta' dawn in-nies. Normalment il-każijiet ivarjaw, ikun hemm problemi ta' time management, ikun hemm problemi ta' money management, persuna ma tkunx kapaċi tikkontrolla l-budget tagħha fix-xahar, ikun hemm problemi ta' peer pressure. Jiġifieri nkunu fi grupp, illum il-ġurnata m'hemmx għalfejn nintaqgħu face to face, bl-apparat teknoloġiku nintaqgħu online u naqgħu għal dak il-peer pressure. Kelma oħra bl-Ingliż hija instant gratification. Illum il-ġurnata mit-tfal tagħna l-anzjani tagħna kull ħaġa li nkunu nixtiequ, kull ħaġa li nkunu rridu, nkunu rriduha issa qabel imbagħad illum qabel għada. Sfortunatament dik ukoll tista' tikkawża daqsxejn ta' problemi interjuri. Il-fondazzjoni qiegħda hemm biex tisma'. Il-fondazzjoni qiegħda hemm biex taħdem id fit ma' entitajiet oħrajn, naħdmu mal-Caritas, naħdmu mas-Setqa fejn insellimilhom minn hawnhekk għax-xogħol siwi li jagħmlu u bil-mod inwasslu għal persuna biex barra li jirrealizza li għandu bżonn l-għajnuna issib dak l-appoġġ u jekk Alla jrid joħroġ mill-vizzju. Ekku. Kejn wasalna biex nikkonkludu il-programm ħanħalli fidejk biex tħares lejn il-kamera tiegħek u tgħaddi messaġġ kif nagħmlu dejjem meta jkollna lil kejn magħna lil dawn il-persuni illi qed jaraw il-programm u jibdew jgħidu imma da donnu qed ikellem lili. Ekku, tiddejjaq xejn, dawn huma affarijiet li nistgħu nsejħulhom normali llum il-ġurnata l-ħajja tant saret maġla li kollox iridu issa
u kapaċi iva nillargaw mill-limitazzjonijiet tagħna u naqgħu faċilment għal vizzi. L-għajnuna qiegħda hemmhekk tiddejqu xejn tirrealizzaw, tkellmu mal-maħbubin tagħkom, fitxu l-għajnuna qiegħda hemmhekk u aħna bħala Fondazzjoni Lob Responsabbli dejjem lesti li nappoġġjaw il-karba tagħkom. Telefonata qegħdin il-bot 1777 jekk intom tixtiequ li jkollkom kuntatt dirett mal-professjonisti jew is-sit elettroniku Fondazzjoni Lob Responsabbli qed jidher fuq l-iskrin tat-televiżjoni u hemmhekk tistgħu anki titkellmu u iżommu l-anonimità tagħkom. Kejn, grazzi tal-li kont maħna, niltaqaw bħal 15 jekk Alla jrid. Grazzi ħafna. Grazzi. Sadan it-tant, wasanna biex nikkonkludu il-programm. Grazzi li telespettaturi li segwew l-ewwel programm għal din il-ġimgħa mill-sensiela ta' programm Miniskata jekk Alla jrid aħna nerġgħu niltaqgħu magħkom għada wara l-aħbarijiet ta' nofsinhar. Grazzi lill professjonisti kollha li kellna magħna u lit-tim eċċezzjonali wara il-programm Niskata taħt id-direzzjoni ta' Andrew Bajo. Nawguralkom anki divertiment wara nofsinhar permezz ta' Television Malta. Nsemmilkom.